Skont l-eks ministru laburista Konrad Mitzi, il-maratija u sa Mitzi ġabet l investimenti fil-pajis. L-istess Saim li għal-dawni suppost investimenti li ġabet kienet titħallas 13.000 euro fil xar. Ek kif il-parlament saret la oħra tal-PAC, id deputat nazjonalista Beppe Fenegadam ifakkar kif l-ex Prim-Ministru Joseph Muscat kien intrabat publikament il proġett tal-Power Station il-ġdida jisir fi zmit minn tax xar u kien anke rabat il-futur politiku tija u madan. U fakkar kif il-Partit Laburista la l ewwel għamil kampanja elettorali jitkellem dwar ħaznit fuq l-art, izdan bat poġġew tenke f'nofs il-bajja ta' Marsa mill minuti tal-aqat firmati minn Konrad Mizzi jirriżulta li l-Kummissjoni Ewropeja sostnit il-ħaznit fuq il-Bahar ma kienux laħja razla. Konrad Mizzi minn naħatijaw ma konfermax li d-deadline għal-proġett tal-Elektrogas kien il-31 ta' marzu tal-2015 u ma spiegax kif fil-fat il-Power Station spiċat l-estit id wara. Il-deputat nazjonalista Kerla ik ikwota minn dokumenti tal-Ena li stabilixu li jekk il-proġett idu minn siċur l-Ena Malta kella dritt li il Konrad Mizzi l-Elektrogas Ġurgas kienu multati 18 il miljun euro fuq dan inuqqas. L-eks ministru Laburista qal li dan kien ftejim mill-laqwa u saħaq li ma kienx jiftakar min kienu n negozjaturi tal Malta. U waqal kull ġema kien jinforma l kabinet tal-Ministri u li ma kellu l-ebdar wall fil-mahra ta' 40 miljun euro f'taxxa. Fejn għal-mistoqsijiet ripetuti tad-Deputat Rejn Kallus anke hawn baqa' ma ta' ba ebda tweġiba.